dawk kollha li esprimew il-fiduċja tagħhom fija, din il-fiduċja jiena kommess li kif għamilt f'kull rwol li għamilt li kelli fil-Partit Laburista nsarrafa dejjem f'aktar xogħol u nsarrafa f'aktar xogħol bl-istil li dejjem ħdimt fih. Jiena t-tema tiegħi slitta f'kelma waħda, il-kelma flimkien, u l-kelma flimkien għalija tfisser l-għaqda, tfisser il-ħidma kollettiva, tfisser il-Partit Laburista li jiena nħares il-qoddim sabiex flimkien inkomplu, inġeddu dan il-partit, flimkien inkomplu insaħħu l-kunċett ta' moviment u flimkien infasslu il-futur ta' dan il-pajjiż. U għalhekk l-appell tiegħi huwa sabiex daw kollha li qed isegwuna jingħaqdu għada magħna fit-Teatru Rialto Bormla sabiex insegwu wkoll il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi mill-ġdid ta' din il-fiduċja ninsab imċekken u nħares il-qudiem li naħdem dejjem aktar għal dan il-partit li fih trabbejt, ħdimt u tant inħobb. Grazzi ħafna.